Ftit aktar minn nofs l-elettorat ħareġ jivvota sa satejn ta' wara nofsinhar. Fil-fatt figuri uffiċjali maħruġa mill-Kummissjoni Elettorali juru li 7 sigħat wara li beda il-proċess tal-votazzjoni kienu 52.32% tal-elettorat li vvota f'din l-elezzjoni ġenerali. Dan ifisser li t-turnout sa satejn ta' wara nofsinhar għal din l-elezzjoni kien ta' ftit aktar minn 3% meta mqabbel mal-istess turnout ta' satejn ta' wara nofsinhar tal-elezzjoni ġenerali tal-2013. L-ola turnout sa kmieni wara nofsinhar kienet fl-ewwel distrett, fil-waqt li l-inqas kienet fis-7 distrett. Sa satejn ta' wara nofsinhar fl-ewwel distrett ivvutaw ftit aktar minn 56% li jfisser meta mqabbel mal-istess perjodu fl-2013 dan l-ewwel distrett ra żieda ta' 6%. Fit-tieni distrett it-turnout kienet ta' ftit aktar minn 52%, żieda ta' 7% fuq l-aħħar elezzjoni. It-tielet distrett 49.5% li jfisser żieda ta' 5.5%. Ir-raba' distrett kważi 55.5% kienu diġà vvotaw sa satejn ta' wara nofsinhar li juri żieda minima ħafna meta mqabbel mal-elezzjoni tal-2013. Fil-5 distrett ftit aktar minn 49% xeħtu l-vot li bekk ra tnaqqis ta' ftit aktar minn 3% fuq l-aħħar elezzjoni ġenerali. Fis-6 distrett ivvotaw ftit iżjed minn 52% li jfisser kważi 1% tnaqqis fuq it-turnout tal-2013. Fis-7 distrett kważi kollox baqa' kif inhu għaliex bħal-2013 sa kmieni wara nofsinhar kienu vvotaw 49%. Fit-8 distrett ivvotaw 54% li juri 5% iżjed mill-aħħar elezzjoni ġenerali. Fid-9 distrett ivvotaw 53% u li jfisser 7% żieda fuq l-2013. Fl-10 distrett kważi kollox baqa' kif inhu hekk kif it-turnout sa satejn ta' wara nofsinhar kienet ta' 51%, żieda ta' nofs perċentwal fuq l-elezzjoni ta' qabel. Fil-11 distrett ukoll baqa' kollox l-istess, hekk kif 51% vvotaw sa satejn ta' wara nofsinhar bħalma ġara fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Fit-12 distrett 49% vvotaw kmieni wara nofsinhar, fil-waqt li 4 snin ilu kienu 2% inqas. Fit-13 distrett it-tnaqqis kien minimu ħafna għaliex fil-waqt li f'din l-elezzjoni vvotaw ftit iżjed minn 49%, fl-elezzjoni tal-2013 ivvotaw 50%.